Li tifel ta' 12 sena jgħidlek id-dijaq tnejx irrid immut. Xieqpa fik, xejn ma jibqa' fik, xejn ma jibqa' fik. Din hi l-istorja ta' din il-mara li t-tifel li rabbiet u li għad għandu 12 sena qed jissielet mal-ħajja minn jum għall-ieħor. It-tifel marid bil-kanċer u għandu 4 tumuri f'rasu. Iżda l-kimo li għandu bżonn għall-kura bħalissa m'hawnx. Għandi neputi marid bil-kanser, għandu bżonn il-kimo u l-kimo fil-preżent m'hemmx. Mument diffiċli mhux biss għat-tfajjel innoċenti iżda għal din il-persuna wkoll. Disprament kbir biss li l-marda qiegħda fuq u mhux qiegħda fuqi. Ġakera, it-tfal kollha imsiken huma min huma ta' min huma li huma kulur huma. Aħseb wara meta ma tsibx trattamenti biex jistgħu jittritjawhom. Ħajjet dan it-tifel fix-xifer jekk ma jingħatax it-trattament illi għandu bżonn. U din hija last stage tal-marda li għandu t-tifel. Operat 4 darbiet, ma jistax jerġa' jiġi operat. Mela, jekk hu ma jħux treatment sa jsir minnu t-tifel. X'nistgħu nagħmlu jekk ma jħux it-trattament it-tifel? Meta l-unika fejqan huwa it-trattament tat-tifel. Xejn. Din il-persuna għażlet li ma turix wiċċa biex tipproteġi lit-tifel li sal-lum ma jafx li għandu marda terminali. Sigriet tqil fuq qalb din il-persuna. Ma tistax tisprimiha, ma tistax, m'hemmx kliem għaliha, Alla jaf li maħniex qegħdin nikdbu. Li tifel ta' 12 sena jgħidlek id-dijaq tnejx irrid immut. Xieqpa fik, xejn ma jibqa' fik, xejn ma jibqa' fik. It-tifel għandu rasu mimlija bit-tumuri. Min qalba din il-persuna titlob li trattament li jista' jsalva ħajjet it-tifel jerġa' jsib postu lura fl-isptar malajr kemm jista' jkun.